Daqsajt kajkna kol? Liliana, uħet li? Liliana. Mela, set kantana lejla? Mela, tal Eurovision dik l-sena. Mela, ħat għajin ma naqra u kol? Iwiwa. Lesti biex tqumu? Meċ li smajna għadni ta'? Lesti biex tqumu jew? Ek, mela. Lesti, lesti. It-tfal kolla fejn huma? Ejja ma' hawnhekk. Ejja ma', ejja ma', ejja ma'. Fidejk. Thank you. Mela, mit fajla naddu għal ġuf nozza.